iż-żewġ timijiet u l-coaches tat-tim nazzjonali għall-avveniment li jsir ġew Gawtanti jibda fejn il-faul spalda li forsi ma kienx relevat. U ħalvan Tanti, ġew Tanti, jagħmel il-diskor tnejn wieħed kemm isibu li il-spazju biex jattakkaw, Rubej waħdu u Matteo Rubej ma jiżbaljax tekniku. Il-fażi ta' Slinger araw, il-veloċità li biex jitla l-attakk u l-saħħa tiegħu araw. U Slinger jieħu l-ġirja u waħdu ma' Gawċi, ma jista' jagħmel xejn Gawċi. Bsajla u l-assistent tiegħu tajjeb mill-ġdid araw azzjoni li jimmilitaw li jagħmlu parti mill-formazzjoni Slinger. Lil-Andrew Sajda raw tipikament azzjoni tiegħu li kienet tiddefendi, kienet jara n-naħa tal-19 tat-tim tal-Lasalle refes il-linja, Ben Mus sodisfatt bil-passaġġ tiegħu min-naħa tiegħu, jipprova fuq xikluna, iżda xikluna jkun prontu żvelt ma jaqax għal dan u araw xi ġbil. Tanti jixtraq il-ballun ikun McLean li jagħti l-Oschlinger, Oschlinger jiraw jipprova b'ġmiel ta' gol waħdu, kellu ċans kollu. Għali għandu t-tim tal-Lasalle, tajjeb ikun issa jkun xi ċedura l-protokoll, araw il-ħeffa ta' dan Oschlinger li jagħti r-Rubej, u Rubej isib l-ispazju lil Bondin, Bondin jara waħdu l-McLean u fl-arja għal daqsxejn ma xortino minn barra u jkun tajjeb xi kluna sta jaħdu coast to coast Aiden Tanti ma jekk konkludix ikun ikun Ben Musa, Ben Musa u jerġa' mill ftit għal ftit ma lil Meli Oschlinger, Oschlinger mill ġemp paraw jidħol ikun Mizzi, Mizzi bil-ballun lil tajjeb ikro jaqsam il-kort lil Mueli u Mueli ma jiżbaljax azzjoni tipika sawna dak fil-kampjonat tal-handball sfinta waħda u jkun sfortunat Van Sell Ben Musa mill ġdid jilqa tajjeb ikun xikluna iżda mill referi Tanti iżda darba it-tnejn ti minn dik l-azzjoni u ma jaħfruwiex it-tim tal-Lasalle Terbin Jola Terbin u jkun Terbin li jiftal wara dik il-linja. Mela, tajjeb ikun sabbieħ McLean waħdu u jiskurja l-21 gol isammar fil-lasta. Kuna mill-ġdid f'konfront ma' Ġew Tanti u jħu laħi. Ċilja lill-Xortino, Xortino joħroġ Ruben Gatt, azzjoni korali hawnhekk biex jikkonkludi tajjeb diktu waħdu. Naraw din id-darba. Sabiħ McLean lil Tabone u Tabone minn hemmhekk ma jiżbalja Bendikt waħdu araw idur tajjeb ħafna Bendikt jaslu jiffinta u gowl ieħor tajjeb ħafna missu Ben Musa jola u jiskurja tajjeb ukoll Ben Musa Ben Musa jiffinta jipprova Oschlinger jgħaddi tajjeb ħafna l-żgħir il-numru Ben Musa jola Ben Musa u jiskurja għattim tal Michael Pisani u jiskurja